We've been through much together over 180 years, and we're deeply grateful for all the kindness and hospitality shown to us, and for all the loyal support which we've received over the years from thousands of you who've worked alongside us. I'm sure for all servicemen, our time amongst you will indeed likewise be a very, very happy memory. Good luck, Malta. Din hija l-vuċi tal-aħħar ammiral Ingliż, Sir Nigel Cecil. Messaġġ li għadda lil Maltin fit-tmiem trasmissjoni tar-radju għall-Militar Ingliż li waqa' fi xandar minn Malta 40 sena ilu. Brabta mal-40 anniversarju li din is-sena Malta ċċelebrat mill-ħelsien u l-għeluq tal-bażi Ingliża, nhar il-Ħadd li ġej il-Forti Sant'Anġlu se jkun miftuħ b'wirja storika interessanti. Fost l-oħrajn se jkun hemm għal-wir il-bandiera tal-istess ammiral li smajna jgħaddi messaġġ lill-poplu Malti. Din il-bandiera kienet l-aħħar waħda li ħalla l-ammiral f'Sant'Anġlu fejn l-Ingliżi baqgħu jżommu gwarniġjon sal-aħħar ta' Marzu tal-1979. Intant bħala tradizzjoni, l-Ingliżi kienu jagħtu permess lil Maltin biex jidħlu darba f'sena ġewwa l-Forti Sant'Anġlu. Dan kienu jagħmluh fil-jum il-Vitorja ġewwa Forti li żamm sod quddiem il-qawwa Ottomana fis-sajf imdemmi tal-1565, kif spjegalna l-kuratur prinċipali tal-fortifikazzjonijiet taħt ir-responsabilità ta' Heritage Malta. Sejf ngħid din tradizzjoni li tmur lura għall-1887, meta saret l-ewwel darba li l-pubbliku tħalla jidħol Sant'Anġlu biex jikkommemora jum il-Vitorja. U bħala Heritage Malta wara li fetaħ il-post wara r-restawr intensiv li sar rġajna qajjimna din it-tradizzjoni. Fil-fatt din is-sena hija r-raba' edizzjoni u nista' ngħid hija waħda mill-aħjar li ħajkonna sissa għaliex anke hemm programm varjat mal-ġurnata kollha l-forti ħad tkun miftuħa bejn id-9 ta' filgħodu u s-6 ta' filgħaxija. Matthew Balzan spjegalna kif apparti l-esibizzjoni dwar il-flotta reali, il-pubbliku ġenerali jista' jdur madwar il-forti kollu, inkluż il-kwartier li l-Ordni Sovrana ta' San Ġwan għadha topera minnu. Fost l-oħrajn jistgħu jaraw il-Kappella ta' Sant'Anna u l-bitħa tal-Palazz Maġisterjali. Apparti minn hekk, hemm l-uniku qalblu tal-flotta reali li ġie rrestawrat u ttella fuq il-forti minn fejn kważi 5 sekli ilu, il-Gran Mastru de Vallet kien jagħti l-ordnijiet tiegħu waqt l-assedju kontra t-torok. Il-pubbliku huwa mħeġġeġ biex f'jum il-Vitorja jasal wasla sal-birku u jżur il-Forti Sant'Anġlu mhux biss biex anki jkollu veduta sabiħa tal-port li kif inhu mistenni jkun mimli bid-dajes tar-regatta, iżda anki biex japprezza l-istorja ħajja ta' dan il-forti b'entratura ta' prezz ferm ridott. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.